B'investiment ta' 3 miljun euro pajjiżna se jkollu l-ewwel Bank Ġenetiku Nazzjonali tal-Pjanti mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Pjanti. Fil-fatt ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett jinsabu fi stadju avvanzat ferm tant li mistenni jkun konkluż sas-sena d-dieħla. Wara li jitlesta x-xogħol tal-kostruzzjoni u armar jibda l-ġbir ta' żrieraħ lokali u pjanti indiġeni fost l-oħrajn. B'hekk dawn il-pjanti jsirulhom studji botaniċi u ġenetiċi li se jkunu dokumentati b'rabta ma' dokumentazzjoni tal-biodiversità ta' pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mis-settur agrikolu Anton Refolo sqar li b'dan il-proġett jixed il-viżjoni għal ġejjin li għandu l-Gvern għal dan il-qasam. Il-Bank Ġenetiku Nazzjonali huwa l-innovazzjoni li aħna rridu għal dan is-settur. Għaliex mhux biss sempliċement dan huwa depożitarju ta' riżorsi ġenetiċi, imma ser jenna wkoll biex niffaċċjaw il-problema tat-tibdil fil-klima u finalment ukoll biex nagħmlu l-katina tal-ikel iktar reżiljenti. Dan il-proġett qiegħed jittella bis-saħħa wkoll ta' konfinanzjament ta' fondi għall-iżvilupp rurali 2014-2020. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet sar kif il-fondi Ewropej għandhom jindużaw għal proġetti ta' riċerka bħal dan ukoll. U għalhekk dan il-proġett se jara li ssir riċerka neċessarja biex nippreservaw iż-żrieraħ imma wkoll isir dak l-istudju tant importanti biex imbagħad naraw kif il-pjanti tagħna nistgħu nużawhom għal ġid tagħna u nipproteġu wkoll il-biodiversità tagħna. Il-fondi Ewropej qegħdin hemmhekk għalhekk ukoll biex nirriċerkaw